B'investiment ta' 120 elf euro fuq 3 snin, Sport Malta se tiffinanzja l-ispejjeż biex tissaħħan il-pixxina tal-water polo tal-klab ta' Neptunes. Dan l-investiment se jwassal biex il-pixxina tissaħħan bej Ottubru u Diċembru u bej Marzu u Mejju. Il-pixxina mhux se tissaħħan f'Jannar u Frar, minħabba li f'dan iż-żmien tkun mill-qowta sew mill-maltemp. F'dan il-perjodu, il-plejers jistgħu jitħarġu fil-pixxina nazzjonali bl-istess rata bħal klabs lokali oħra. Il-President tan-Neptunes, Matthew Bonello, saħaq li dan il-ftehim se jkomplejn lill-klabb biex itaffi mill-ispejjeż. Fix-xhur tax-xitwa naturalment il-pixxina tkun trid tiġi msaħna li tinvolvi spejjeż kbar bis-saħħa ta' dan l-agreement ħankunu nistgħu għat-tliet snin li ġejjin insaħnu l-pixxina tagħna għall-benefiċċju tal-atleti kollha. Tana u ta' klab zoħrajn. Il-ċermen ta' Sport Malta, Luciano Buzuttil, tenna kif dan l-investiment mhux iżolat. Meta bdejna fit-tmexxija ta' Sport Malta, aħna ridna li komplu naħdmu u nibdew naħdmu mal-klabs biex il-riżorsi kollha li hawn fil-pajjiż ta' kienu ġasam l-isport niżolhom bl-aħjar mod. Waqt żjara fuq il-post, is-segretarju parlamentari għall-isport, Clifton Grima, għal kif dan il-ftehim qed jiġi sfruttat il-potenzjal tal-faċilitajiet tal-għaqdiet sportivi. Irrid ngħid li qegħdin imorru fil-lokalitajiet madwar Malta għawdex u propju niffirmaw ftehim mal-għaqdiet sportivi lokali illi permess tagħhom ikunu nistgħu nużaw il-faċilitajiet ta' dawn l-għaqdiet u dan kollu għad gawdija tal-familji Maltin u għawċin kollha.